F'Novembru li għadda, it-Times kienet ħarġet l-istorja dwar politiku prominenti fil-Partit Laburista li hu allegatament involut f'każ ta' kriminalità organizzata li seħħ 10 snin ilu, ta' skont akkużi li għamel Vince Muscat mal-Pulizija, xi ħaġa li issa għala taħt ġurament. Iżda għal min eżatt kienet jirreferi l-Koħħu. Għamilna din id-domanda diretta lil Prim Ministru Robert Abela anke minħabba l-fatt li Vince Muscat implika wieħed mill-ministri tiegħu bil-Prim Ministru iwieġeb b'dan il-mod. Jiena diġà tlabt lill-Kummissarju tal-Pulizija sabiex jistabbilixxi għal min kien qiegħed jirreferi x-xut. 4 xhur ilu, il-Gazzetta The Sunday Times of Malta rrapportat kif l-isem ta' dan il-Ministru kien ingħata lill-investigaturi minn Vince Muscat il-Koħħu. Dak iż-żmien Robert Abela kien prova jxejjen dawn l-allegazzjonijiet serjissimi. Muscat sa Novembru li għadda kien għadu qed jinżamm arrestat fuq il-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia fuq dan il-qtil u ammetta u ngħata pina ta' ħabs. Il-Koħħu hu wkoll wieħed mis-suspettati ewlenin tal-attentat ta' serqa fuq il-kwartieri tal-Bank HSBC f'Ħal Qormi fl-2010.